Li kieku l-gvern tal-Labor neħħa taxxa minn fuq l-għajnuna tal-kola kienet tkun aktar effettiva biex niġġieldu l-oli tal-ħajja milli ġiel l-importaturi u l-supermarkets inaqsu l-prezzijiet ta' wħud mill-prodotti tagħhom. Hekk reġgħet insistiet l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem din id-darba mal-ġurnal Times of Malta kif spjegat li tneħħija tat-taxxa minn fuq iż-żieda tal-oli tal-ħajja kien ikollha effett immedjat u dirett. Dan l-appell mhux biss huwa tal-MEA iżda għal dawn l-aħħar xhur kemm il-Partit Nazzjonalista kif ukoll diversi unions appellaw lil Robert Abela sabiex ma jibqax jintaxxa l-għajnuna l-oli tal-ħajja. L-MEA fl-aħħar jiem ikkalkulat li l-Gvern qed jieħu mal-40 miljun euro f'taxxa mill-istess għajnuna tal-kola flus illi suppost jibqgħu fil-bwiet tal-ħaddiema dan hekk kif minn 12 euro għajnuna fil-ġimgħa maħduma fuq l-oli tal-ħajja ta' sena preċedenti sforz mekkaniżmu mwaqqaf il-Gvern Nazzjonalista, il-Gvern qed jieħu xejn inqas minn 3.50 euro illi fi kliem sempliċi huma flus li qed jittieħdu mill-għajnuna li qed jagħti kull employer lil ħaddiema tant illi kull ġimgħa qed joħdilhom ftit inqas minn 29% mill-kola. Din il-prassi kemm il-darba ġiet deskritta bħala waħda li bla dubju mhux ġusta kemm għall-ħaddiema kif ukoll minn min iħaddimhom u l-employers insistow illi dan imur kompletament kontra l-ispirtu u l-ħsieb wara l-għajnuna tal-kola. Intant mat-Times il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMI Abigail Agius-Mamon insistiet illi m'hemm l-ebda ġustifikazzjoni li l-Gvern iġiel lill-importaturi u tal-ħwienet biex huma nfushom jerfgħu il-pejs tal-inflazzjoni fuq spallejhom. Hija saħqet li tinsab diżappuntata kif id-diskussjoni ġew immexxija u l-pożizzjoni diffiċli li l-operaturi privati tqedu fiha. Agius-Mamon saħqet li s-settur tal-ikel mhux l-unika wieħed illi kien milqut miż-żieda fil-prezzijiet u għaldaqstant sostniet li l-fatt li dan is-settur kellu jerfa' tal-responsabilità hija inġustizzja. Dan fil-waqt li appellat lil gvern sabiex joħroġ bi pjanijiet fit-tul ħalli jipproteġi lil Malta u l-ekonomija tal-pajjiż.